F'konferenza organizzata mill-Malta Business Bureau u l-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija taħt il-proġett Enterprise European Network ġew spjegati l-opportunitajiet li jeżistu għall-għajnuniet ta' fondi li l-Unjoni Ewropea toffri lin-negozji żgħar u medji biex jirregolarizzaw ruħhom b'mod aktar sostenibbli, diġitali u reżiljenti. Indirizza din il-konferenza s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonett li saħaq kif minkejja l-isfidi li affaċċja l-pajjiż f'dawn l-aħħar żminijiet irnexxinna nadattaw u nikbru grazzi għall-ħidma tal-Gvern jitfid mas-settur privat. Għandna daw it-tip ta' organizzazzjonijiet bħal Malta Business Bureau li qed torganizza din l-attività illum illi tkompli tgħin u naqsmu l-esperjenzi tagħna flimkien u aħna bħala Gvern nitgħallmu wkoll xi problemi xi xhud se jiffaċċjaw daw in-negozji biex inkunu mbagħad nistgħu nagħmlu l-interventi tagħna biex nissimplifikaw kollox għax aħna wara kollox irridu li n-negozji tagħna jieħdu ħafna minn dawn il-fondi ħajkomplu jinvestu fin-negozji tagħhom ħalli mbagħad kompli jikber l-ekonomija tal-pajjiż. Il-President tal-Malta Business Bureau Alison Mizzi enfasizzat li għalkemm diversi negozji jkollhom proġetti u idejat tajbin li bihom jistgħu jibbenefikaw minn fondi Ewropej, ħafna drabi jsibuha diffiċli li jsibu min jgħinhom jakkwistaw il-fond partikolari li jkollhom bżonn. Tkellem ukoll iċ-Chairman tal-MCST Dr. Tonio Portuguese li rimarka kif l-MCST għandha dipartiment speċjalizzat li huwa l-punt ta' kuntatt ewlieni fuq il-fond Horizon Europe budget ta' aktar minn 95 biljun euro.